Eżis telespettaturi l-kumplament tas-sera tat-tajba nilqakom għal programm ieħor din il-ġimgħa dritt tal-punt se nkunu qegħdin niddiskutu l-implikazzjonijiet tal-grey listing fuq Malta, ħasil tal-flus u anke reati kriminali finanzjarji oħra. Biex niddiskutu dan is-suġġett miegħi fl-istudio bi pjaċir nilqa' lil Graham Bencini li huwa l-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll permezz ta' Zoom tul dan il-programm se jkollna wkoll il-George Manjon, konsulent fis-servizzi finanzjarji. Grazzi tnejn tal-ilqajtu l-istedina tiegħi il-lejla u immedjatament George se ndur ftit fuqek mal-ewwel. Forsi tina ftit l-analiżi tiegħek kif eżattament taħsibha li pjuttost f'temp ta' ftit aktar minn sena Malta għaddiet minn fażi ta' inċertezza l-ewwel ħaġa minħabba l-pandemija tal-COVID-19 għall-inċertezza li pjuttost qiegħda tistennina u naraw kif tista' tiżviluppa minħabba li Malta tpoġġiet fil-lista l-griża mill-komunità internazzjonali u anke fil-lista l-ħamra min-naħa tar-Renju Unit. Forsi tina ftit l-analiżi tiegħek tas-sitwazzjoni bħalissa. Bonġu, grazzi tal-li stidentuni and nagurakom program tajjeb. Bħala background, qed jismana u tjarana jisjat il-kas li diġiet is-susajjetta fil-brazzi, is-sens kif edna l-ewwel kellna sentej ilu kważi il-pandemija, kellna lockdowns u strattar ta' ċertu business, speċjalment dak li għandu x'aqsam mal-hotels, mal-retail, u naqqaset anke domanda minn nies, ġifieri ma baqgħux jixtru bil-volum li kienu qegħdin jixtru qabel. Ovvjament din qed tirrifletti wkoll nuqqas ta' sikurità tal-ġobs tagħhom jew pagi forsi ridotti. Barra pandemija kellna bil-għalija 25 ta' Ġunju ta' is-sena li ħanna fil-lista griża. Daw huma żewġ biex ngħidu milestones li l-pajjiż ħa li għala li to some extent ħadd ma kien qed jistennihom. Meta ngħidu ħadd ma kien qed jistennihom għaliex saret biex ngħidu pubbliċità kbira li l-pajjiż kien għadda mill-Manival. Xi tfisser il-Manival? Tfisser li kellna ċertu inċertezza li dan l-eżami tal-Manival li huwa dettaljat ħafna u jimmes ħafna fuq ħasil ta' flus u terrorizmu iva u dana il-gvern ċammar ideħ u l-istituzzjoni ċammru idejhom u għaddejna test. U allura wieħed ħaseb għalli ħadna nifsbir għax kien hemm there's a lot of anxiety minn li tal-Manival u ħsibna li wara li taqta' il-Manival it-tieni waħda se ngħadduha wkoll. Wieħed japprezza wkoll il-background tal-servizzi finanzjarji ta' Malta li meta fil-1994 bdejna taħt is-sistema jgħidula offshore, għamilna 4 snin taħt l-offshore u mbagħad il-professjonisti u tekniċi u oħrajn għamilna kultura, biddilna kultura biex ngħidu hekk insaħħu l-pedamenti kollha. Dak iż-żmien kienu għaddew 20 leġiżlazzjoni ġdida. Ġifieri tant kien hekk li kien studja avukat qabel dak iż-żmien kellu jerġa' jmur kważi l-università jew jistudja privatament hekk. U bdejna il-fondazzjoni, il-pedament, ħalli aħna nkunu pajjiż li mhux trattat bħala tax haven, mhux trattat bħala financial offshore services center, imma pajjiż li huwa infittex bħala serjetà tiegħu, għal-regolamentazzjoni tiegħu u pajjiż li iħabbata ma' l-ogħla pajjiżi fl-Ewropa u kważi fid-dinja. Jiġifieri din hija kultura li over the years aħna il-practitioners ngħidulhom bl-Ingliż insomma daw li iduru mad-dinja u jippromovi il-pajjiż tajjeb, aħna żammejniha bħala it-Trump card li dejjem kellna dil-visiting card aħna f'idejna li l-pajjiż huwa tal-ogħla integrità.
Mela, di l-grey listing, meta saqsejni li xi tista' tkun waħda mill-konsegwenzi, kienet wedronuet ta' ħalta. Doppja. Għaliex? Għaliex għal ċertu snin dal-sentej durant il-nuqqas ta' vjaġġar li kien hemm il-pandemija, ċertu konferenzi u ċertu vjaġġar ta' promozzjoni waqfu. Tajjeb, jiġifieri tantu hekk li il-Finance Malta inbidel il-chairman u kważi qas kemm ngħidlek nafu wisq minnu ċ-chairman il-ġdid. Għaliex il-laqgħat minħabba il-lockdowns li kien hemm u prekauzzjonijiet importanti li ħadu l-autoritajiet tas-saħħa, ċertu laqgħat bejnietna practitioners u laqgħat also anke internazzjonali aħna ma kulħadd huwa reġistrat ma' xi ditta ma' xi grupp, daw saru virtwali u tagħmel differenza bejn virtwali u naturalment in person. Mela il-pajjiż għala ħafna mid-daqqiet, waħda li ma baqax jippromovi l-nifsu kif kien hemm bżonn jippromovi. U dan aħna irridu noqogħdu attenti li minn pajjiż. George, b'dak li kien għaddej Malta anke fuq livell politiku li ħafna jsostnu anke fis-settur finanzjarju li b'xi mod jew ieħor kellu impatt li wassal għal grey listing. Malta seta' tippromovi lilha nnifisha biex tattira aktar investimenti f'dawk il-ċirkostanzi jew le? Mistoqsija tajba ħafna. Meta naturalment l-Ingliżi jgħiduha navel gazing, ġifieri. Maħamla li aħna pajjiż żgħir, meta jiġilna xi ħaġa żgħira jew kbira, għandna tendenza u hija naturali li naħsbu li d-dinja kollha qiegħda medija bina u li issa l-ġranet ma issa mmorru fil-kontuniera u noqogħdu waħedna u we just sunk our tongue. Imma mhux il-każ għaliex. Għaliex għalkemm ma konniex virtuous, ġifieri ma konniex clean as a driven snow jgħidu, meta wieħed jara pajjiżi li jispeċjalizzaw f'dax-xogħol, l-iskandi li ġraw f'dal-pajjiżi u li ġew pubblikati ħafna serju, ġifieri l-issa ma tispiċċa qatt. Nibdew bil-Lux Leaks, l-iskandi kbar tal-Luxembourg, tal-Irlanda li jikkompeti ħafna magħna u xi ħaġa żgħira mill-Ġibilta u għandna wkoll in-Netherlands u l-Ingilterra. U allura meta tara perspettiva, skandi li saru f'dal-pajjiżi oħrajn, they will diminish what we've done, però fl-istess ħin hija loġika li aħna minn qiegħed saqajh fuq fl-art hawnhekk jaħseb li kollu ċajt id-nubit li għamilna huma ħafna ikbar u jista' jittihom taħt il-lenti. Jiġifieri waqt li dak li biex ngħidu hekk l-abbużi, ċertu abbużi li saru ma diċ nqogħdu nniżżluhom ma kienux għenu u aħna għandna 3 pajjiżi tajjeb li nafu li ma tantx tafawna l-fjuri, aħna meġġejna stess għandek l-Ingilterra, l-Amerika u għandek it-telet pajjiż Ġermanja mlalija. Jiġifieri dan pajjiżi barra l-aspett naturalment finanzjarju jista' jkun hemm ukoll aspetti oħra politiċi li allura f'dan programm mhux neċessarjament ikun faċli li twiżen li waħda hija l-ikbar mill-oħra. Sur Manġon, nitolbok tibqa' segwi il-programm permezz ta' Zoom se ndaħlek minn ħin għal ieħor tul dan il-programm b'aktar mistoqsijiet u minnaħa tiegħek anke jekk ikollok reazzjonijiet għal dak li jkun jikkummenta jew jiddikjara Graham Bencini tkun tista' tidħol immedjatament fil-programm. Graham, xtaqtek tagħti l-ewwel reazzjonijiet tiegħek. Is-Sur Manġon qal li wieħed ma kienx qed jistenna daqstant li Malta tiġi grey listed minħabba li Malta ddiet mill-manival. Hija sitwazzjoni reali fis-settur finanzjarju x'kontu qegħdin tistennew. Illum il-ġurnata, ġifieri qegħdin nitkellmu qegħdin kważi l-aħħar ġimgħa ta' wissu għaddew ftit ġimgħat minn meta Malta ġiet dikjarata li ġiet grey listed fis-settur xi qed jirriżulta. Roddi, insellem il-George Manġon, insellem il-kum segwina fuq Net Television.
Ara, il-problemi tagħna fil-pajjiż ma bdowx mal-grey listing. Il-problemi bdow meta kien hemm Ministru u Chief of Staff tal-Prim Ministru li nqabdu b'żewġ kumpaniji sigriti ġewwa l-Panama u ma ttieħdet l-ebda azzjoni mill-Prim Ministru. Dik kienet l-ewwel darba li bdejna nħossu l-iskossi ġewwa pajjiżna. Issa viżavi dak li bdejna nistennew, iva vera kien hemm il-Manival Report. Il-Manival Report kienet għamlet aċċenn għal diversi affarijiet li pajjiżna kienet jonqos fihom fosthom kien hemm insemmi in-nuqqas ta' investigazzjoni ta' każijiet għolja ta' korruzzjoni. U wara dak il-Manival Report, iva kif qal George Manjon bdew ixammru l-kmiem. Imma min beda jxammar l-kmiem, Rodrik? Beda jxammru l-kmiem dawk in-nies kollha li jipprattikaw biss fis-settur. Il-gvern għamel diversi pressjoni fuq dak kolħadd li jipprattika fis-settur, għamel diversi liġijiet ġodda, beda jagħmel pressjoni kbira fuq in-naħa ta' compliance, beda jagħmel pressjoni kbira fuq in-naħa ta' KYC u diversi aspetti oħra fuq in-nies kollha li jipprattikaw fis-settur. Imma l-gvern ma ħall ebda azzjoni fuq dawk in-nies li kienu involuti f'każijiet għolja ta' korruzzjoni. Jien nista' nsemmi ex-Ministru Konrad Mizzi. Konrad Mizzi huwa l-ex-Ministru li prattikament kellu subajh imdaħla f'kważi kull skandlu li kellna f'pajjiżna tul dan l-aħħar 8 snin. Ġara xi ħaġa ma' Konrad Mizzi? Illum għadu membru tal-Parlament tagħna ġewwa pajjiżna. Issa kien hemm nies oħra, issa nasal għalihom. Xieri meta tara dawn l-affarijiet, wieħed ma jkunx sorpriż li mbagħad l-FATF titfana fuq il-lista l-griża. L-FATF li hija l-Financial Action Task Force hija l-awtorità l-iktar għolja internazzjonali fuq il-ħasir ta' flus u kontra il-finanzjament tat-terrorizmu. Dik hija r-realtà. Manival huwa kumitat tekniku tal-Ewropa, l-FATF hija internazzjonali. Ġifieri jiena biex inkun onest miegħek m'iniex sorpriż li pajjiżna tniżlet fil-lista l-griża mhux minħabba n-nies li jipprattikaw fis-settur tas-servizzi finanzjarji, jien nipprattika fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Naf diversi nies li jipprattikaw fis-settur tas-servizzi finanzjarji, kollha kemm aħna nipprattikaw b'mod serju, b'mod professjonali u b'mod etiku. Hemm ħafna kumpaniji fis-settur li qed jagħmel sforzi kbar kemm f'naħa ta' compliance, kemm investiment fis-software, kemm qed idaħħal nies ġodda minħabba l-compliance requirements ġodda li qed jagħmlu pressjoni kbira, qed jagħmlu efforts kbar biex huma jista' jkunu compliant mal-liġijiet, ma mhux biżejjed. Jekk hemm barra mimxtutna ma jarawx li qed tittieħed azzjoni politika, mela xejn. Tax azzjoni politika ttieħdet Rodrik wara l-ġejna grey listed? Mela George Manjon u għamel semma t-tliet pajjiżi li votaw kontrina, l-Amerika, l-Ingilterra u l-Ġermanja. L-ewwel ħaġa li għamilna wara li l-Ingilterra votat kontrina, aħna għamilna High Commissioner ta' Malta, ġifieri l-Ambaxxatur ta' Malta ġewwa l-Ingilterra, ex-Ministru li pubblikament kien iddikjara li d-dar kien iżomm €500,000 f'cash. Kien pubblikament qala da. Issa jiena ministri nidħol fil-mertu kif għandu €500,000 cash, m'għandix idea kif iżomm €1,000,000 cash, imma jiena ngħidu l-verità. Kemm hawn nies li jżommu €500,000 cash id-dar. Dik hija l-azzjoni li ttieħdet, rajna l-azzjoni reċenti. Rajna l-Edward Zammit Lewis li pubblikament inqabad jixxerja chats ma' Jürgen Fenech. Jürgen Fenech huwa s-sit ta' 17 Black, naħseb illum kulħadd jaf minnu Jürgen Fenech. Jixxerja chat wara li għamel konferenza stampa ma' Robert Abela fejn kienu qed jakkużaw lil Simon Busuttil li huwa teddida assalt ta' dritt ġewwa pajjiżna, wara din konferenza stampa Edward Zammit Lewis jibgħat chat il Jürgen Fenech biex jgħidlu tajjeb mort, all right, kuntent. U aħna nżommuh bħala Ministru tal-Governanza tajba. U għalhekk ma tkun sorpriż meta dawn in-nies barra minn xtutna jitfgħuna fuq il-lista l-griża, infakru wkoll l-Ingilterra tefatna fuq il-high risk list tagħhom. Ġifieri aħna llum qegħdin fuq il-lista ma' pajjiżi bħal Iran u Korea tan-Nord
li dawn it-tnej żewġ pajjiżi huma l-unika żewġ pajjiżi li huma blacklisted mill-FATF u aħna llum l-Ingilterra tefatna fuq l-istess lista magħhom. Allura biex nikkonkludi fuq dal-punt, Rodrik, le minix sorpriż, naturalment diżappuntat ħafna, diżappuntat għaliex tefat pressjoni kbira fuqna li nipprattikaw fis-settur ta' servizzi finanzjarji, illum hemm pressjoni kbira mhux biss fuq dawk in-nies li jipprattikaw, iżda fuq in-nies oħra. Hemm nies hemm barra li llum qed iħossu l-effett. Jiena hawnhekk Rodrik ġibt email li bagħat l-ħabib tiegħi, dan m'għandux jaqsam mas-settur tas-servizzi finanzjarji, dan kull m'għandu online marketing platform li jismu ClickBank, dan huwa online marketing platform, u dak kellu kont mal-ClickBank. Wara li ġejna greylisted, irċeva dan l-email minn il-ClickBank. Nżomma hawnhekk ħalli jifoka fuq ħalli ħadd ma jaħseb li qed nivvintaw Rodrik. Uħana aqraħilkom. ClickBank accounts are unavailable in your location. ClickBank is required to comply with government and international sanctions that restrict access in certain jurisdictions. Ġifieri da wara li pajjiżna ġiet greylisted, dal-bniedem li m'għandux x'jaqsam xejn mas-settur tas-servizzi finanzjarji, il-kont tiegħu ingħalaq. Kien hemm kontijiet oħra. Kien hemm Premium Global Investment Platform. Dan huwa platform internazzjonali tal-investimenti, jismu Premium. Ukoll daw għalqu diversi kontijiet ta' Maltin għaliex ma jridx ikollhom x'jaqsmu man-nies ma' pajjiżi li huma greylisted u semmew lil Malta. Ġifieri daw qed nikkwotaw siltiet li huma li ġraw man-nies. Kien hemm ukoll email ieħor minn xi ħadd jismu Steve Tendon. Issa Steve Tendon huwa l-bniedem li kienet jippromuovi il-cryptocurrency u l-blockchain island. Malta fil-fatu kien il-bniedem li semmija the blockchain island u reċentament dabat email fl-4 ta' wissu ta' din is-sena bat email lil kulħadd li kien f'dal-grupp tal-blockchain island biex jgħid li huwa diżassoċja ruħu ma' pajjiżna u ħanikkwotalkom. With all the grievous events, criminal acts and widespread corruption of the Maltese government and the recent FATF greylisting of the country, the very term blockchain island has become a moniker of the most nefarious significance. I cannot bear to even remotely be associated with all of that. Dawn huma l-effetti li tikolna fuq il-pajjiż u hemm barra hemm in-nies qed jaħsbu li l-effett ħajnħass biss fuq is-settur tas-servizzi finanzjarji. Jiena llum orejtkom li mhux biss fuq is-settur tas-servizzi finanzjarji tinħass l-effett imma fuq in-nies li m'għandhomx jaqsmu mas-settur fuqek li forsi sa reċentement kellek kont online, forsi sa reċentement kont tagħmel transazzjonijiet bankarji mingħajr problemi, illum se ikollok il-problemi. George, taqtek forsi tina ftit il-reazzjonijiet għal din is-sitwazzjoni u anke forsi anke inti mill-kuntatti tiegħek. Jirriżultaw koll għax meta taqra u tirriċerka hemm ġurisdizzjonijiet li saħħew l-eżerċizzju ta' eżami bir-reqqa anke fuq klijenti meta joħroġ li ikunu ġejjin minn Malta. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek? X'tikkummenta fuq dan? Naqbel ma kollox li qal Sur Benġini, fis-sens li ma konniex clean as the driven snow u nafuha li dak li l-iżbalji li saru għall-inqas nafu li minn għamlin l-eżami ma laqxajnieħ kollox u s-sajt nħallsu il-meżata tal-iżbalji li għamilna. Però bħalma jiġri f'kull ċirkostanzi bħal din, meta il-marit jiġi bistaħ it-tabib, barra li jgħidlu kemm mar ħażin f'ċertu areas, ittieħ il-kubra wkoll. U jien naħseb f'dal-istat kemm il-net television u anke tal-istazzjonijiet oħra qed jgħidu isma' smajna biżżejjed kemm konna mqarbin, min jaf kieku nibdew nitkellmu wkoll avolja lissa biex ngħidu qegħdin taħt l-umbrella ta' elezzjoni ġejja x'inhi r-rimedju u x'istgħu nagħmlu minn hawn il-quddiem. Għaliex li nirrakkontaw l-iżżejjer li għaddew għandna biex nimlew mhux programm wieħed imma iktar minn wieħed. George, ċirkostanza fejn qegħdin ftit xhur il-bot minn elezzjoni ġenerali,
Taħseb li din se tkun ukoll sitwazzjoni fejn l-istituzzjonijiet konċernati permezz anke tal-gvern jistgħu joqogħdu lura biex din il-mediċina li qed issemmi inti ma tiddaħħalx b'mod immedjat u allura wieħed imbagħad jifhem li jridu jgħaddu iktar minn sena u nofs jew massimu ta' sena u nofs biex l-affarijiet jibdew jiċċaqalqu u Malta forsi tibda tara xaqta dawn li titneħħa mill-lista l-griża. Eżatt. Aħna s-sur Benġini semma u jekk wieħed ċertu inċidenti li u personalitajiet u anki ċertu emails li effettwana. Jiena awditur għadden li pratika bħal-kem inqas mill-li kont qabel u għandna inċidenti fej klienti stabiliti li ħarsuna in dollars, qed titkellmu sommon kbar tajbu biex niftaħaru hekk, ma sommon kbar li konna bżonnhom biex għal-biznis tagħna bħal ieħor għall-ispejjeż lokali. Il-kont joħroġ mill-HSBC, ġifieri il-klient li se jħallsna qiegħed mill-HSBC u biex jibgħatu għall-Banko Valletta ma nnexxinix. Donna kemm donna. Mill-ċirkostanzi kellna bqana nipperswadu lill-klient li huwa Amerikan li qed ħallasna mill-euro. Ġifieri da eżempju ċar ħafna kif kieku pereżempju konna dana manħajtu dal-flus kellna bżonnhom għal pagi u għal spejjeż oħrajn kontijiet u taxxi, konna għamilna iktar minn xahar u nofs nistennewhom dal-flus. Issa bħali hemm numru kbar ta' fabbriki, pharmaceuticals, gaming companies li qegħdin jirċievu kif semma Benġini numru ta' flus kontanti li huma $, u rridu ħokku rashom ħajraw kif dawn il-flus jinġabru. U nafu minnu fil-biznis li jekk id-debitur li se jħarsek jagħmel darba, darbtej, batlek il-flus u dawn ma nixervejthomx, nisteqgħod iħokk rasu biex jara kif jagħmel ħajħallsek. Jiġifieri problemi hemm. Però irridu naraw ukoll, Rodrik, kif meta wieħed jiftakar iż-żewġ partiti kbar li għandna, meta bdejna fil-1994, dawn kienu ħadu solemn oath bejniethom li ftak li jiġġieldu u jitqatlu fuq kollox. Però fil-financial services tajjeb kienu jiftehmu. U jien għad niftakar il-head tal-MFSA ma semmux ismu għax mhux qiegħed hawn. Tajjeb? U meta kont inġib il-business jiena tal-gaming, għax jiena pionier tal-gaming 20 sena ilu ġib l-ewwel kumpanija Awstraljana listed u l-liċenzjajt hawn Malta fuq il-software li kellhom u naturalment tal-gaming kien dak iż-żminijiet pionieri kienu żminijiet. Tafx għalli dak iż-żmien kien hemm nazzjonalisti fil-gvern. Għalli isma' għalli jekk għandek xi impjieg tieni xi ftit ħalli ngħaddihom tan-naħa l-oħra wkoll. U jikkontejt imma dan kif dal-interess kollu li jgħin u jaġevola ġiex naħat. Imma dik kienet kultura li ħadmet. Issa li qegħdin arwinin, issa li qegħdin sabuna mingħajr ħwejjeġ, as the king without clothes, naked, issa rridu ninaqdu. U ninaqdu mhux il-practitioners biss, jekk hemm accountants pereżempju 3,500 accountants. Forsi 2,000 li qegħdin fil-professjoni li qegħdin bid-diretti dawn mhux biżżejjed biex jiċċarqu il-problema biex ngħidu hekk li għandna meta naraw x'ġara fl-Iceland, Iceland tagħmlu sena biex inqalgħu. Imma kulħadd heads on deck. Kulħadd heads on deck. Mhux nibqgħu ngħidu ara naqra ġarana ma da żgur dak torta dak se nwaqfek Ġorġ, irridu niftehmu biex il-practitioners plus istituzzjonijiet bħal huwa Malta Enterprise. Frok noqogħdu immexxijin mill-kampijiet li huma ex politikanti kif semma il-sitwazzjoni tal-High Commissioner, għax jiġifieri High Commissioner qed issemmi u laħħaq l-istess fil-MFSA laħħaq persuna li kien imdaħħal fil-familja mal-President. Kull fejn iddur fil-istituzzjonijiet hemm infilsin. Nies
li għandhom il-lealtà oriġinali mal-partit. Issa, wasalna fil-stat li rridu, we have to swipe the slate clean, għax tan id-dependu għal kollox. U għal ħares nibdaw nitilfu il-gaming companies, u għal ħares nibdaw nitilfu il-pharmaceuticals, u ġiġa lajna waħda fuq il-turizmu, tajjeb, u rridu kol dir-riforma u ruħna fuq aspetti oħrajn. Għanna il-fintech, per eżempju, George, ħanwaqfek ftit hemmhekk għax anke il-miżuri li jridu jiddaħlu anke riformi u tibdiliet u aġġornamenti ta' liġijiet se nkunu din nittrattawhom fit-tieni parti ta' dan il-programm. Qabel nifqu għal-waqfa ta' reklami senati minuta lil Graham għall-argument tiegħu. Fuq laqta. L-ewwel ħaġa li jagħmel Bernard Gregg bħala kap tal-partit wara li ħarġet l-aħbar tal-grey listing ma ħareġ jattakka l-gvern fil-fatt. U ħareġ bajta bsejħa ta' nazzjonali fil-fatt u qal ejja namlu task force nazzjonali flimkien mal-gvern, stieden lill-gvern, aħna iltqajna u għadna qed niltaqa' mal-korpi kostitwiti, il-ġimgħa l-oħra, ġimgħatejn ilu skużawni, aħna kellna wkoll laqa ma' 4 MPs tal-Ingilterra, tal-Konservativi Ingliżi. Dik nixtaqt nittrattaw aktar tard. Ok, naslu għaliha. Iżda ġifieri fuq di tal-għaqda, aħna maħniex qed nattakkaw il-gvern pubblikament, imma dak li hu ħażin irridu ngħidu għax hekk il-gvern ma jridx l-għajnuna tagħna, jekk il-gvern ma jridx l-għajnuna tal-professjonisti, mela allura maħniex se noħorġu minn wasal xi ħaġa ant il-Partit Nazzjonalista min-naħa tal-gvern? Sa fejn naf jien ma wasal l-ebda informazzjoni, wasal l-ebda stedina mlant il-gvern fuq ir-rigward ta' grey listing. Issa biex ngħidu kollox, meta aħna konna fil-gvern, meta kellna l-kriżi tal-Libja, Lawrence Gonzi dak iż-żmien kien Prim Ministru, kien iżomm il-kap tal-Oppożizzjoni dak iż-żmien kien Joseph Muscat informat f'kwalunkwe deċiżjonijiet li kienu qed jittieħdu. Issa mhux qed isir hekk. U għalhekk hemm bżonn u naqbel miegħek George li hemm bżonn l-għaqda nazzjonali, imma l-għaqda nazzjonali ma tistax issir biss mill-Oppożizzjoni. L-għaqda nazzjonali tissir mill-gvern għax wara kollox u daħħalna din is-sitwazzjoni. Aħna bħala partit lesti biex ngħinu il-gvern biex flimkien noħorġu minn dis-sitwazzjoni kera li qegħdin fiha kemm jista' jkun malajr. Grazzi Graham, se nifqol ftit momenti ta' reklami meta niġu lura, se nkomplu biktar diskussjoni permezz ta' Zoom għandna l-konsulent fis servizzi finanzjarji George Manjon miegħi fl-istudju għandna l-Graham Bencini li huwa President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista imma wkoll anke bħala professjoni jaħdem fis-settur finanzjarju eqgħu magħna. Sothy's beauty products for all skin types. Sothy's for personalized beauty treatments at exclusive beauty salons. Sothy's for your daily beauty routine. Sothy's. To get back to school. Tal-Migra, always worth it. Il-Britannia toffrilek short breaks flake bled fi Slovenja bejn 19 u 23 ta' Settembru għal 329 euro kull persuna fi tripla, jew 369 euro f'kamra ta' bitnejn. Gawdi minn vjaġġ minn l-isbaħ li jinkludi titjiriet u akkomodazzjoni f'lukanda Erba Stilel billi ċemplilna fuq 3133-8039 jew tibgħat email fuq info@bsl.com.mt. Britannia, il-vjaġġ tiegħek jibda hawn. Tikmix, id-dbajja, Helix Active, krin tal-babbus, 2 għal 50 euro, free delivery, xembil essa, 21382-400. Taf tbieħ u tixtieq taħdem bħala Sales Executive? Issa ċans, NetMedia qed ifittex Sales Executive fuq bażi full-time. Jekk interessat, ibgħat CV b'email fuq hr@netmedia.com.mt sa mhux aktar tard minn nhar it-3 31 ta' Awwissu. Vigo.
Makeup by Evania Balzan bi prodotti Sotis. Lura fl-istudio eżis tal-ispettaturi l-lum għedin niddiskutu l-implikazzjonijiet fuq Malta tal-lista l-griża l-ħasil ta' flus u rejati kriminali finanzjari oħra. Miegħi fl-istudio għandi lil Graham Bencini, kif ukoll anke permezz ta' Zoom minna għatmana tul dan il-programm il-konsulent fis-servizzi finanzjarju George Manjon. George, xtaqt indur ftit fuqek imma ħanaqbad ftit ma' dak li semma u argumenta fl-aħħar interventi jew qabel il-waqfa tar-riklami Graham Bencini. Il-fatt li il-gvern u minu li sallum il-ġurnata għadu ma konsultax ma l-oppożizzjoni fuq il-pjan tazzjoni li qiegħed iħejji. Nafu li dan il-pjan tazzjoni qiegħed jinħema u nafu wkoll li dan il-pjan tazzjoni għadu laqqas ġie ippubblikat. X'inhu huma riperkussjonijiet? Jiġifieri diġà għadda ftit ta' żmien u jidher li dak li anki inti qed tesieġi u tappella għalih għall-Għaqda Nazzjonali jidher li mhix qiegħda fuq waħda mill-karti tal-gvern. X'inhi l-opinjoni tiegħek? ċirkostanzi bħal dawn huma ċirkostanzi uniċi. Irridu ngħidu li nsemmejt il-każ tal-Libja li kienet ċirkostanza veru ta' diffikultà u li kien hemm kifet inti kollaborazzjoni bejn iż-żewġ partiti. Biex nikomplu fuq il-suġġett ta' servizzi finanzjari, qed ngħid jiena I've seen it all the years. I was active in 1984 u 1990 snin wara. Meta mbagħad qabdet sewwa, kienu żmien meta konna ngħidu li this is going to be the Eldorado, alright? Kulħadd beda jistudja l-liġi ġodda ngħidlek kien żmien il-Konferenza Nazzjonalista kien daħħal liġijiet ta' qatt ma kellna bħalu, alright, fuq company law, etc. Money laundering, anti-money laundering u situazzjoni bħal dawn. Jiġifieri li jkun hemm għaqda nazzjonali fuq da suġġett, at least fuq da suġġett, hija ta' bżonn. Għaliex naraw naqra ġara Iceland. Iceland pajjiż iżgħar minnha, dak li hija popolazzjoni, inqabbad ukoll bid-diffikultajiet finanzjarji. Ma rridx ninsew li s-sitwazzjoni ta' 2008-2009 meta finanzjarament id-dinja globali kkraxxjat, kien hemm ħafna nies li nqabdu ċertu diffikultajiet finanzjarji u Iceland kienet waħda minnhom. Aħna bħala pajjiż irridu nirrikonoxxu li biex tattira l-investiment ta' Malta. Really and truly, ħadd ġej biex naturalment jieħu gost jara il-xemx u r-ramet tagħna, għadha jsibhom ħafna pajjiżi fil-Mediterran. Irridna dejjem nagħmlu tassazzjoni inċentivarja. Li dak ikun jgħidlek isma' jiena waqt li qed nikkorri mal-liġi fil-pajjiż u liġi internazzjonali nkun nista' l-ammont ta' taxxa li jħodli l-pajjiż jkun ta' benefiċċju. U allura nixtieq li mmur ninvesti hemmhekk, impjega n-nies u l-iktar ħaġa importanti wara l-impjega n-nies għax issa m'għadix il-problema tal-unemployment kif kienet sfortunatament fis-70s u fl-80s, ma tiġini konna 25,000 ruħ uffiċjalment unemployed. Tajjeb, issa l-problema qiegħda m'għandniex nies biżejjed. Mela, Tiġà George imma hemm xejriet fil-qasam tal-impjiegi u anke tkellmet ukoll l-assoċjazzjoni ta' min iħaddem jekk min iżbaljat li hemm problemi serji fis-settur privat, mhux biss li kellek numru eluf ta' ħaddiema barranin li kellhom jitilqu minn pajjiżna minħabba kif svolġiet il-COVID-19 u l-effetti tagħha fuq industriji varji, imma issa jidher li hemm rapporti konfermati fejn nies li kienu impjegati fis-settur privat u dan jiġdu anke ħafna sidien ta' industriji ta' ħwienet ta' operaturi privati li għandek
numru sostanzjali ta' ħaddiema li qegħdin jiġu impjegati taħt l-umbrella tas-settur pubbliku. U din hija wkoll inkwetanti, ġifieri għandek operaturi privati jgħidulek issa spiċċajna mhux talli konna qegħdin niġu msawta mill-impatt tal-COVID-19 immissa qiegħed isawwatna l-gvern billi qiegħed jagħti l-karrotta qabel l-elezzjoni biex jimpjega nies mal-gvern. Iva dina il-tendenza li l-incumbent, ġifieri min jkun qiegħed fil-gvern, biex ngħidu hekk jieħu gostu is not the right word, ma jabbuża billi jimpjega iktar milli jkollhom bżonn hija ilha sejra naħseb minn wara l-indipendenza. Mhux dejjem bl-istess ammont, imma issa qed inħossu iktar. Għaliex? Għax bħalissa għandna għalija skont statistika 62,000 impjegati fuq il-ktib tal-gvern. Sa dawk jinkludi pulizija, sparijiet u affarijiet oħra huma neċessarji li żdiedu minħabba l-COVID u minħabba l-affarijiet oħra. Però biex naqgħu lura fuq il-kwistjoni ta' rimedju x'nistgħu nagħmlu l-qudiem li l-għaqda nazzjonali, għandha nazzjonali fl-għadba tal-elezzjoni ma se tkun xi ħaġa faċli. Inutli noqogħdu korbu u nkunu realistiki u ngħidu għax isma' tal-naħa l-oħra, mhux qed is-sinjorina qed nipprova niġbed l-attenzjoni tagħha u qed tħares in-naħa l-oħra. U se tkompli tħares in-naħa l-oħra għax flora tal-elezzjoni hawn min qed jgħidlek li għandha mnej issir dis-sena tikkomplika l-affarijiet. Imma irridu nkunu rasna saqajna mal-art. Dawna it-taxxi il-sistemi inċentivari li għandna bħalissa qegħdin sħabba sowda kbira għaliex xahrejn ilu ftehmu fil-G20 u hemm anki 130 oħra pajjiżi li ftehmu li internazzjonalment il-kumpanniji ma jintaxxawx ruħhom inqas minn 15% corporate tax. Dawn li huma il-multinationals. Issa wieħed jista' jiġi jgħidlek imma aħna toddom jekk għandna multinationals ma jirsqux law, imma dik hija t-teorija li aħna rridu niġġieldu kontriha, ma nistgħux nibqgħu sejrejn inlaqtu dak li jirrifjuta ħadd ieħor, irridu nippruvaw nirbu u nitlu kif daħlet l-Irlanda, pereżempju l-Irlanda fuq il-kwistjoni tal-aviation għandhom skemi fej il-banek Irlandiżi iselfu l-flus pereżempju l-Ċiniżi biex jixtru il-flotta tagħhom tal-air u jiġu reġistrati l-Irlanda. Immaġina kif ikonna pajjiż li jirreġistra il-flotta tagħhom ma' Malta u l-banek lokali, li rajtu mażar by comparison, għana x'kemm nistgħu ndawru flus. Imma l-argument huwa dan, ġifieri jien qed naqbel miegħek il-pożizzjoni tal-Irlanda, anke l-pożizzjoni tal-Lussemburgu, żewġ pajjiżi li kienu anke kritikati daqskemm kienet kritikata Malta u kien hemm pressjoni minħabba it-taxxa favorevoli għal min jiġi investi f'dawn it-tliet pajjiżi. Biss aħna spiċċajna f'sitwazzjoni u ma nafx hekk taqbilx li aħna stess bħala pajjiż l-istituzzjonijiet Maltin għax ma ħadux ċertu azzjonijiet anke għax ma kien hemmx aġġornamenti tal-liġijiet, jew inkella jew l-aġġornamenti tal-liġijiet saru ma kienu biss għal fuq il-karta, aħna spiċċajna bħala pajjiż insawtu lil nfusna. Allura dak li qed tagħmel l-Irlanda, dak li forsi jagħmel il-Lussemburgu, dawk li jagħmlu pajjiżi oħra biex ma jkunx hemm del fuqhom, aħna awtomatikament ġbidna del fuqna b'dak li kienet jiġri internament f'pajjiżna. Aħna meta kif qal Graham li meta tara l-pekkati li kellna u l-lista kważi mhux ma tispiċċaqat ma by comparison ma ġara fil-Netherlands, ġara fil-Irlanda fuq l-Apple pereżempju li dawna ħasbulhom għal 13 biljun ta' taxxa li frankawlhom. Li mbagħad meta qabduhom l-EU l-Irlandiżi mhux tal-li qalu ħakku jdejhom madonna se ndaħlu 13 biljon hija 1000 miljun bħala taxxa. Da anzi qabżu għal Apple, il-kumpanija ta' Apple biex di ma ħallashomx u protestaw u naturalment jisarba. Hemmhekk kellek kwistjonijiet pjuttost puramenti ekonomiċi. Is-sitwazzjoni li spiċċat fiha Malta kienet sitwazzjoni li
sfortunatament is-sitwazzjonijiet li nħolqu fil-pajjiż politiċi, rule of law, kellna qtil ta' ġurnalista, dawn huma is-sisien li jeżu demokrazija ta' pajjiż li allura jħallu ripple effect fuq setturi oħra. U għallek dawn iqajmu mbagħad istituzzjonijiet internazzjonali li mhux biss jiġbdu id-nejn il-pajjiż partikolari, ma nafx jekk taqbilx miegħi, imma mbagħad ikollhom awtomatikament jieħdu azzjoni. Ir-realtà hija di li bis-sistema tat-taxxa tagħna aħna konna qed nieħdu business mingħand ħadd ieħor. Wara dak li ġara tul dawn l-aħħar 8 snin, il-kompetituri tagħna, ġifieri l-pajjiżi kompetituri tagħna madwar id-dinja, x'għamilna? Tajnihom l-ammunizzjoni biex lilna jattakkawna bl-iskuża li l-problema ta' dan kollu hija s-sistema ta' tassazzjoni tagħna u mhix dik ir-realtà. Aħna nistgħu nitkellmu fuq diversi affarijiet li misna milna fuq dak li nistgħu nagħmlu, iżda qabel ma nsowwu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ma nistgħu nagħmlu xejn. Taħt gvern nazzjonalista aħna rnexxielna nikkreaw diversi setturi li sal-lum jimpjegaw il-luf tan-nies minħabba fattur wieħed, reputazzjoni tajba. Irnexxielna nikkreaw is-settur tas-servizzi finanzjarji, is-settur marittimu, is-settur tal-avjazzjoni, is-settur bankarju, is-settur tal-funds, is-settur tal-gaming u diversi setturi oħra minħabba ir-reputazzjoni tajba li aħna dejjem kellna taħt gvern nazzjonalista. Qabel ma nsowwu r-reputazzjoni tagħna, nistgħu nitkellmu fuq ħafna affarijiet fuq dak nistgħu nagħmlu, imma mhux se jsir xejn. L-iktar ħaġa importanti bħalissa hija r-reputazzjoni u li nqalgħu minn il-lista l-griża. Dik hija priorità nazzjonali. Issa biex dik il-priorità nazzjonali aħna nistgħu naslu għaliha, il-gvern ma jistax iwebbes rasu u mgħalih jaf kolloxu, irid iddaħħal l-oppożizzjoni miegħu, irid iddaħħal il-professjonisti li jifmu fis-suġġett u jiddaħħal nies li internazzjonalment għandhom kredibilità u hekk biss nistgħu noħorġu minn din is-sitwazzjoni. U noħorġu minn is-sitwazzjoni, Rodrik, mhux nistennew li tgħaddi l-elezzjoni biex imbagħad l-azzjoni li tittieħed le. Noħorġu mis-sitwazzjoni milli nibdew mill-lum stess. Jekk hemm azzjoni tittieħed illum mill-gvern, mhux nistennew li jiġi elett il-Partit Laburista fil-gvern u mbagħad wara tittieħed l-azzjoni. Le. Nieħdu azzjoni llum għax hemm bżonn urġentement nieħdu azzjoni għax qegħdin b'sitwazzjoni prekarja. U mbagħad meta tasal l-elezzjoni, imma dak ikun senjal ta' gvern li verament għandu f'qalbu l-interess tal-poplu Malti u mhux biss l-interess li jibqa' fil-poter akkosta kollox. Hekk għandna bżonn. U għal xejn noqogħdu nduru mal-lowża, Rodrik. Għax iktar ma nduru mal-lowża, iktar ħankabru l-ferita, iktar ma nduru fuq din l-lista griża, iktar ħatkun diffiċli biex tinqalgħu u iktar ser ikollna problemi. Aħna hemm ħafna, hemm eluf ta' nies qed jiddependu fuq dan is-settur. Eluf ta' nies. Direttament u indirettament hemm nies oħra, nies li għandhom appartamenti, nies li għandhom bars, restaurants u diversi stabilimenti oħra li qed jiddependi fuq dan is-settur biex jibqgħu jaqalgħu il-ħobż dak il-jum. Sinjuri, iftħu għajnejkom, għax din hija sitwazzjoni prekarja u għandna bżonn nibdew naħdmu fuqha illum, mhux nistednu l-elezzjoni. George, taqtek forsi tikkommenta għandi mistoqsija anke għalik. Taħseb li wasal iż-żmien li jkun hemm reviżjoni b'mod immedjata, anke b'konsultazzjoni bejn gvern u oppożizzjoni u anke l-imsieħba soċjali u dawk anke involuti fis-settur ta' riforma radikali fis-settur finanzjarju f'pajjiżna. Nfakkar ukoll li kien hemm sitwazzjonijiet anke fl-aħħar snin li il-gvern iktar iffoka kif se jkattar l-ekonomija billi bih il-passaporti, billi ġab ammont sostanzjali ta' ħaddiema barranin, ħafna minnhom anke b'kundizzjonijiet mhux xierqa.
taħseb li din għandha tkun il-priorità assoluta qabel kull elezzjoni tiġi meta tiġi biex kemm jista' jkun jibda il-proċess u minn Malta jibda jintbagħat anke sinjal li l-affarijiet mhumiex biss fuq il-karta jew qegħdin jitħejjew fuq il-karta imma bdiet tittieħed xi forma ta' azzjoni li fl-aħħar mill-aħħar tkun tinvolvi lil kulħadd kif kont qed tappella inti fl-intervent ta' qabel. Ara, jekk ikunu saqajna fl-art kif għandhom ikunu, apparti il-xabla li għandna fuq rasna tal-elezzjoni. L-għanek xabla, biex ħagġi xi ħaġa biex ngħidu straordinarja, daw jiġu kull 4 snin u jmorru pas-soltu. Imma il-xabla li għandna fuq rasna qiegħda li qegħdin fil-crossroads, qegħdin we are lucky on one side li għandek l-Amerika qiegħda tiżviluppaw qiegħda tkabbar. L-impjiegi tal-Amerika qegħdin iżidu. Imma x'għandha mbagħad fl-aspett lokali? Fuq l-aspett lokali għandna pajjiż li sellef fi żmien sena u nofs kważi inqas 3 biljuni. Xi tfisser 3 biljuni? Jiġifieri kull biljun għandek 1,000 miljun. Mela biex u fejn marru dawna? U kemm il-Knisja bnejna? Kemm il-fabrika bnejna? Kemm il-Knisja warbuha somma ħadd kemm x'għandna tanġibli meta jgħidlek l-ekonomisti jgħidlek productive assets, x'għandkom? What do we have to show for it? At the end of the game, of the cycle, dan mhux qed jissemmaw mill-gvern, dan mhux qed jissemmaw. Meta tara naturalment l-istazzjon tal-gvern u eċetera. Fuq jgħidlek isma' se nżidu 4.5% GDP, imma se nżidu fuq sena ta' qabel li kien imbatuta. Ma tispjega u tal-limmhom in-nies u mhux tilabhom flas bil-labra, jekk inti għandek pajjiż li s-sena dieħla kważi tħanna f'riċessjoni, tajjeb, barra li għandna di tal-grey listing, irridu noħdu ċertu serjetà u naraw in-nies li mhux għax għandek 1,600 unemployed biss, din hija allura everything's nice and rosy. Irridu nkunu realistiċi u nkunu serji maħna nfusna. Serji kif konna. Fil-1994, meta ftehmu dak iż-żmien li se jitlu naturalment fil-financial services. U jiena niftakar anzi protagonisti ta' żnaħat li kien hemm ċertu wieħed ma jiġix minni Manġon, ċertu wieħed il-notar Manġon li kien daħal bin-naħa tal-oppożizzjoni biex jikkavrija Dilla Castello u kienu jiftehmu. U meta kienu kun hemm problemi, u kien hemm problemi, ma rridx ninsew li fil-gaming, pereżempju ma li bdejna Franza ħadetna qorti u rebħitilna. Għaltilna mis-suppost għandu servizzi fil-gaming. Fadlinna l-aħħar Biex nikkonkludi, l-aspett fuq aspett pożittiv. Il-Ministru in charge ta' kif se ninsolvu biex ngħidu il-problemi ekonomiċi tagħna l-qudiem huwa Owen Bonnici. L-Onorevoli Owen Bonnici. L-Onorevoli Owen Bonnici huwa supporti joħroġ għal-kejk li ma jissus li jgħidilna kif se noħorġu u se niffaċċjaw l-ekonomija. Naħseb għandek żball, il-Ministru konċernat mhuwiex Owen Bonnici. Owen Bonnici huwa responsabbli mill-govern. Mhuwiex Owen Bonnici li huwa fdat bil-riforma li jrid jimplementa l-gvern. Le, mhux riforma tal-gvern, di hemm xi flus tal-EU, tajjeb li hija relief funds. U dawna għamilnijom domna ftit biex sottomettejna l-applikazzjoni tagħna. Imma Owen Bonnici għabbat għamel komunikat biex jispjega kif se nillanċaw ruħna. Owen Bonnici ġifdat minn dan il-programm li anke wasal ħafna tard tant l-Unjoni Ewropea, rridu nirrimarkaw li wasal ħafna tard. Pjuttost konna fost l-aħħar pajjiżi. Tal-aħħar ta' April u depozitajnieh xi xarejn plura. Però biex nikkonkludi, l-aspett pożittiv huwa li għandna stedina mill-EU
biex nitlu fid-digital economy, okay? U biex anki nitlu fuq il-green economy. Both economies huma hemm ċans li nżidu l-impjiegi, huma setturi biex ngħidu ġodda li nistgħu aħna niżviluppaw u dili li se jagħmlu kanal għaw insomma. Nitolbok tikkonkludi, George. Għal-dana huma affarijiet tajbin, imma nerġa' insostni li biex naqalaw minn ħofra m'għandix inkomplu nħaffru, nifqu nħaffru, għax hekk ma sa nħaffru tal-niżlu l-isfel, imma nibdaw tal-għajn il-fuq, niftemmu bejnietna u l-lajta il-kap tal-nazzjonalisti, Bernard Gray, biex ikun hemm il-bin u l-aspett nazzjonali naħseb li hija importanti u li għandha tistema. Graham, kummenti konklusivi tiegħek anke forsi hemm f'minuta tgħidilna anke il-feedback li bħala membru l kont parti minn delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista iltqajtu ma' delegazzjoni tal-Partit Konservattiv Ingliż ftit tal-ġimgħat pjuttost wara li r-Renju Unit poġġa lil Malta fil-lista l-ħamra. X'kienu l-preokkupazzjonijiet min-naħa ta' Renju Unit meta wieħed jikkonsidra li Malta għandha storja ta' kummerċ ma' dan il-pajjiż wara kollox? Ivekku, dik kienet inizjattiva pożittiva min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Aħna ħadna l-okkażjoni li ntqajna ma' dawn l-4 membri parlamentari ta' Tories ġewwa Malta, tkellimna fuq din il-problema, tkellimna fuq il-fatt li Ingilterra ivvotat kontrina wara din l-istorja twila li jint tant tajjeb semmejt, huma semmew il-preokkupazzjonijiet naturalment li kien hemm min-naħa tar-Renju Unit. Aħna kif dejjem nagħmlu, aħna tajna outlook pozittiv, aħna minna l-outreach magħhom, aħna saqsejnihom għal xi pariri, huma weduna l-kooperazzjoni sħiħa magħna, huma jafu li aħna dejjem imxejna mod tajjeb, huma jafu dejjem li l-Partit Nazzjonalista għamel ġieħ lil pajjiżna u dak bażikament kienet it-tema ta' din il-laqgħa. Jien nixtieq nagħlaq fuq nota għall professjonisti hemm barra. Intom tafu l-problemi li tikunna fis-settur. Sinjuri, iftħu għajnejkom għaliex l-isforzi li qed nagħmlu aħna mhux se jkun biżejjed jekk il-gvern mhux se jiġi on board magħna flimkien mal-oppożizzjoni. Intom tafu li taħt gvern nazzjonalista dejjem kien reputazzjoni tajba ġo pajjiżna, hemm bżonn li pajjiżna jkollu nies ġdid, hemm bżonn li jkollna tama ġdida, hemm bżonn li jkollna paġna ġdida u dan jista' jkollna biss flimkien mal-Partit Nazzjonalista. Graham Bencini, grazzi tal-li naqat miegħi fl-istudio tul dan il-programm li ringrazzja wkoll il-konsulent fis-servizzi finanzjarji George Manjon li naqat magħna tul dan il-programm permezz ta' Zoom. Jiena minn tiegħi nirringrazzja lilkom it-telespettaturi li kontu magħna llejla. Il-ġimgħa d-dieħla il-programm Dritt għal Punt għal-ġimgħa d-dieħla biss se jixxandar fit-8:30 ta' filgħaxija nhar it-tlieta minflok il-ġurnata normali tal-erba, il-mistieden speċjali tiegħi se jkun il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gray. Sa dakinhar insellmilkom ħudu ħsieb saħħitkom. Irġa' segwi dan il-programm fuq Net on Demand. Xemx sabiħa, xemx li tiddik inpanġawra għal-pleli. Kont hobbu l-pa, il-bidu li sewġtu. Kont hobbu. Biex nġejja binti bl-imħabba dal-ħodu. Ma nafx l-imħabba jien.
Fil-bidu-bidunet, iku kollox kien wartu żgħar. Ħabba tajjeb mela, għaxin niżżawweġ għarrif. Lippu dak li kien magħna. Lippu. Jogħġobni nisem Lippu. Allura minn hawn. Allura minn tista' tgħidli x'għandek, Minnar il-ħadd 4 ta' Lulju għamlu appuntament mi Melkin Pisani f'waqt The Barbecue Show. Il-programm bosta personalitajiet ħajkunu qegħdin jikkompetu kontra xulxin. Bosta sorpriżi għalikom it-telespettaturi tagħna, però dejjem tissegwu dan il-programm kull nhar ta' ħadd filgħaxija wara l-aħbarijiet. Kull 2 sekondi imut tifel jew tifla ġewwa il-missjoni. Kifra imma dik hija r-realtà. Il-Fondazzjoni U ħadd tiġbor għat-tfal tal-missjoni. Ġewwa diversi pajjiżi, ġewwa l-Bolivja, ġewwa l-Kenja, ġewwa l-Etjopja u pajjiżi oħrajn, fejn il-faqar, il-ġuħ u l-għaġġ jirrenja. Għalhekk għejnuna ħallintuhom l-ikel, ix-xorb, il-fejqan, il-mediċini u anke l-edukazzjoni il daw it-tfal li għandhom bżonn lilek. Il-maratona tal-Fondazzjoni U fl-10, fil-11 u fil-12 ta' Settembru. Għejnuna ħalli nbidlu il-ħajja ta' daw it-tfal. Int ser tkun stilla għat-tfal tal-missjoni. It-tfal li ma jaħtux imma għandhom bżonnok. It-tfal li qed jistennew lilek biex tkun l-istilla tagħhom. Ftakar, fil-10, fil-11 u fil-12 ta' Settembru. Nistennewk. Proċeduri tal-entitajiet biex jiġġieldu l-ħasil tal-flus. Kors mill-Fondazzjoni Għażad kull nhar ta' ħamis mis-7 ta' Ottubru li ġej mis-6:30 sa 8 ta' filgħaxija. Il-kors għandu l-iskop li jipprovdi ħarsa ġenerali wiesa dwar il-proċessi tal-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu u d-differenzi ewlenin bejn it-tnejn. Il-kors se jidħol ukoll fil-qafas leġislattiv u jkopri wkoll rekwiżiti regolatorji speċifiċi. Għal-reġistrazzjoni ċempel 99-47-15-49 jew 21-22-06-60 inkella ibat email lil rodrigo.ajus@azad.org.mt. All you need to get back to school. Tal-Nigra, always worth it. Nosebtol ġel, għal-uġeħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Nosebtol bifisser serħam il-uġeħ. When you are young, it's important to identify the growth opportunities worth taking. Investing in a BOV growth portfolio fund at a young age can really make your fund basket flourish. Be smart and start investing from a young age. BOV portfolio funds. Choose your right fit. The value of the investment can go down as well as up. Investments should be based on the full details of the prospectus, offering supplement, and the key invest information document, which may be obtained from BOV Asset Management Limited and licensed financial intermediaries. BOV Asset Management Limited is licensed to provide investment services in Malta by the MFSA. Minkejja li l-Ministru Ġustin Caruana qed tgħid li għandha pjan lest tal-ftuħ tal-iskejjel, Net News jista' jikkonferma li dan il-pjan ħadd ma jaf bih mhux hekk biss tal-inqas biss poġġa l-konsultazzjoni mal-edukaturi, il-unions u l-professjonisti f'dan is-settur. Il-President tal-MJT Marco Bonici konferma ma' Net News li l-union ma kienet involuta f'ebda konsultazzjoni u għalhekk ma taf xejn dwar il-pjan li suppost qed iħejji dan il-gvern. L-aħħar diskussjonijiet li kien hemm kienu f'Ġunju li għadda, kienu magħna ma' iskejjel tal-Istat, iskejjel indipendenti u iskejjel tal-Knisja. Bħalma kienet isir matul is-sena skolastika kollha. Il-mistoqsijiet li konna minna at the time kienu għajdunna s-seġi s-sena skolastika li jmissax kulħadd irid jipprepara. Però kienu għalunna li kien kmin wis biex f'dak iż-żmien Ġunju ituna informazzjoni.
Wasanna ħar ta' wissu u kif tajt tajjeb qatt m'għandniex informazzjoni. Insostnu il-ħaddiema nattiraw l-impjiegi kemm kapaċi inżommu l-ħaddiema u kemm nistgħu intejbu it-talent f'Malta. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li twassal mill-Kamra tal-Kummerċ kif kienu preżentati rakkomandazzjonijiet għall-Istrateġija Nazzjonali tas-Suq tax-xogħol f'pajjiżna. Fost rakkomandazzjonijiet li tresqu mill-Malta Chamber hemm fost l-oħrajn proposti dwar is-sistema edukattiva. Bil-Kamra tal-Kummerċ tajt li l-età obbligatorja l-istudenti minflok tibqa' dik ta' 16 tiżdied għal 18 il-sena. Jitiraw għal 3 l-persuni bil-Covid li qed ikunu rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei kif il-każi attivi tal-coronavirus pajjiżna reġgħu żdiedu bi ftit. Dan meta l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu reġistrati 42 każ ġdid fil-waqt li fiequ 36 persuna biex bekk il-każi attivi żdiedu marġinalment għal 687. Dawn l-aħħar numri joħorġu minn fost 3247 swab test li saru fl-aħħar sigħat. Renju Unit qed jistinka biex mill-aktar fis possibbli joħroġ aktar nies mill-Afganistan. Dan hija tisir qabel l-Istati Uniti tikkonkludi l-missjoni ta' salvataġġ għall-Afgani flimkien mal-irtirar ta' truppi Amerikani mill-Afganistan fil-31 ta' Wissu. Renju Unit u diversi pajjiżi Ewropej huma disappuntati bil-konferma tal-President Amerikan Joe Biden li l-Istati Uniti m'għandix testendi l-irtirar u l-hekk imsejjaħ pull-out tal-Afgani minn pajjiżhom wara l-aħħar ta' dan ix-xahar. Dan fil-waqt il-militanti Iżlamiċi tat-Taliban ma jridu bl-ebda mod l-evakwazzjoni tkompli lilin minn Wissu. Il-militanti Iżlamiċi fil-waqt li qed iżidu l-kontrolli fil-pajjiż qegħdin diġà jieħdu l-miżuri biex iżommu liċ-ċittadini fil-pajjiż u biex dawn ma jaħarbux. Għal aktar informazzjoni tistgħu titlu fuq is-sit elettroniku netnews.com.mt.